Il-qorti tal-appell naqset il-multa imposta mill-FIU fuq is-Sata Bank minn 3.7 miljuni għal ftit aktar minn 850,000 euro u ddikjarat li l-multi m'għandhomx ikunu aktar minn 10% mill-profit li jagħmel il-bank. Minkejja li l-qorti nnotat id-diskrezzjoni wiesa relatata ma' sanzjonijiet amministrattivi fih dan ir-regolazzjonijiet kontra l-ħasil ta' flus u finanzjar ta' terrorizmu, qalet li għandhom jiġu kkunsidrati il-limiti stabbiliti mill-istess regolazzjoni. Il-qorti qalet ukoll li ċ-ċirkostanzi eċċezzjonali tal-każ għandhom jiġu kkunsidrati meta tittieħed deċiżjoni relatata ma' pena amministrattiva. Il-bank Sata Bank kien immultat aktar minn 3 miljuni f'Marzu li għadda wara l-instab ħadd ta' ksur ta' liġijiet ta' ħasil ta' flus. Dan fil-waqt li f'Ottubru li għadda l-MFSA ifriżat effettivament 12,000 kont miftuħ mal-bank u ġie appuntat amministratur biex jamministra l-assi tal-bank fl-aħjar interess tad-depożitaturi. Sussegwentament, il-bank tilef il-liċenzja tiegħu.